Ġifieri qabel ma bejt it-tifel u kont ġa kelli konċett tal-ħajja u inħoss li fil-xogħol tiegħi għandi element ta' xi qawwi tal-assurd, dak li jagħtu teatru tal-assurd. Teatru Malta se jkun qed jonora l-100 sena mit-twelid ta' Francis Ebejjer bil-produzzjoni storika bl-isem ta' Ġaħan. Ebejjer jalaq 100 sena fit-28 ta' Awwissu. Motivjem News, id-direttur artistiku ta' Teatru Malta Sean Bohaġar, spjega li f'din il-produzzjoni se jsir adattament ġdid u modern tal-karattru klassiku il-Ġaħan ta' Binġemma. Aħna ridna nagħmlu relevanti x'inhu Ġaħan illum, x'ġifieri tkun żagħżugħ illum, x'ġifieri tkun Malti illum. Dan huma forsi domandi astratti. U forsi l-iktar waħda b'isem aċċessibbli għax il-Ġaħan huwa fis-subkonxju Malti. Infatti naħseb qatt ma kellna kemm inna neżistu daqshekk traction fuq is-socials u fid-dibattitu ġenerali fuq play u isem ta' play. F'din il-produzzjoni ġdida, il-figura ta' Ġaħan mhux se tkun rappreżentata b'karattru nofs ras kif magħruf fl-istejjer klassiċi Maltin, iżda se jkun rappreżentat b'karattru differenti minn kif nafuha. Mingħajr ma żvela wisq l-attur Paul Porcelli spjega li l-karattru ta' Ġaħan f'din il-produzzjoni se jirrifletti aktar is-soċjetà tal-lum. Kull pajjiż ikollu jisu l-Ġaħan tiegħu. F'xi pajjiżi għandek the clever fool li għalkemm jidher li dejjem idaħħaq u dejjem jippurċinella, ma ħafna drabi tinduna li għandu raġun f'kull ma jkun qed jgħid u kull qed jagħmel. Sa anki il-ċħaħan oħrajn li ikunu a fool and nothing else. Imma Ġaħan ta' Ebejjer issa dak ħadan il-karattru mill-folklor tagħna u mar lil minnu. U qisu li l-Ġaħan għamlu l-vuċi tiegħu innifsu li qed jgħid l-affarijiet kollha li probabbilment dejjem xtaq jgħid. U fl-istess ħin ma tgħallem xejn. Il-produzzjoni Ġaħan se tittella l-ewwel darba fit-28 ta' Awwissu fil-Forti San Tirmu u se tiqpa' d-dejja sal-aħħar tax-xahar. Tlaqna.